Charlie ma rridx jagħti informazzjoni, il-Viċi Prim Ministru Chris Fearn ħarab milli jikkonferma lil Net News il-fatti li l-prezzijiet li jinvolvu tfin se jolew skomdu mistoqsija għal darbtejn u wieġeb hekk. Ħatkun ċara eżatti x'inhuma il-miżati. Ma vera ħjolew? Ħajkun ippubblikati llum tkun tista' tarahom aktar tard illum stess. Nies li jaħdmu l-funerali għaluna li dwar dan ftit li xejn saret konsultazzjoni jew diskussjoni bisijiet ġodda li se jitlu fis-seħħ mis-6 ta' frar li ġej juru li fil-waqt li qabel il-vetturi ta' tfin kienu jitlu b'xejn fiċ-ċimiterju issa se jibdew ikollhom iħallsu €7.80 fis-sena. Dan mhux biss qabel biex jitlu fiċ-ċimiterju jkunu jħallsu €15.13 ikun kemm ikun hemm tfin. Issa se jkun hemm ħlas ta' €59 għal kull difna. Fatturi ieħor jirrigwardja twaħħil tal-irħam fejn qed jintalab ħlas ta' €118.47 jiġifieri b'kollox €165.20 għal permess biss. Spiża oħra ġdida hija ta' €141.60 biex tqabbad ħaddiem jagħmel xogħol fil-qabar taċ-ċimiterju. Nies li jagħmlu dan ix-xogħol għaluna li hija ħasra kbira li dawn il-piżijiet fl-aħħar mill-aħħar jispiċċaw jinġarru mill-familji li jkunu għadhom kif tilfu qarib tagħhom u għalhekk aktar piżijiet finanzjarji fuq in-nies.